Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi jiddeċida dwar id-data tal-elezzjoni ġenerali u mistenni jħabbara qabel ma jittieħed il-vot fil-Parlament nhar it-tnejn dwar il-budget. Sorsi informati tajjeb kemm fil-Partit Nazzjonalista u kif ukoll f'Kastilja qalu lil One News li Lorenz Gonzi mistenni jargumenta illi l-budget għandu jgħaddi ġara darba huwa se jkun ħabbar id-data tal-elezzjoni ġenerali. L-istess sorsi qalu li l-Prim Ministru kienet jipprova jżomm din il-mossa bħala sorpriża biex jipprova jaħsad kemm lid-deputati tiegħu illi għadhom mhux informati b'dan kollu kif ukoll il-Partit Laburista. Madankollu l-problema ewlenija f'dan l-argument għall Prim Ministru Lorenz Gonzi tibqa' li l-vot tal-budget huwa vot ta' fiduċja fieħu fil-Gvern u għalhekk il-Partit Laburista huwa fi dmir li jivvota kontra. Sa dan it-tant Lorenz Gonzi diġà ta' indikazzjonijiet fil-pubbliku waqt li ħabbar ukoll internament illi jiġri xiġri nhar it-tnejn fil-Parlament se ssir elezzjoni ġenerali. Fil-waqt li qal biss lil ftit nies li biħsibu jagħti d-data waqt id-diskors tiegħu dwar il-budget il-Prim Ministru fl-istess ħin tal-approvazzjoni tiegħu għal numru ta' mossi. Waħda minn dawn l-ewwel mossi kienet li jintbagħat fuljett anonimu lil ħaddiema taċ-ċivil mimli b'teddid infondat biex ibeżza bil-Partit Laburista.